Il-Partit Laburista huwa l-unika forza politika li għandu kredenzjali ta' tiġdid, riformista u liberali. Dan intqal waqt konferenza l-aħbarijiet indirizzata mill-President tal-Partit Laburista Ramon Attard u l-kandidat Jonathan Attard. Din il-konferenza l-aħbarijiet saret l-għada li fil-Parlament għaddit il-liġi storika li se twassal għal rappreżentanza iktar ugwali bejn l-irġiel u n-nisa fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Dr. Ramon Attard qalet kif din ir-riforma kienet kruċjali li tiġi implementata qabel elezzjoni ġenerali. Il-President tal-Partit Laburista qalet kif il-Partit Laburista fil-Gvern għamel diversi riformi fosthom tal-vot 16, tal-identità, tal-ġeneru u oħrajn li jinsabu fil-qrib li jitwettqu bħal dik tal-kirjiet u l-użu responsabbli tal-kannabis. Huwa il-kompitu tagħna huwa d-dover tagħna li bħala partit inkomplu nirriformaw, inkomplu ħarsu l-qoddim lejn il-bidliet għax ir-responsabilità fuqna hija ħafna. Għax f'dan il-pajjiż dejjem kien il-Partit Laburista li rriforma u wettaq il-bidliet. Semmit kif permezz tal-programm Lead il-Partit Laburista ilu jaħdem sabiex ikollu diversi kandidati nisa. Min-naħa tiegħu l-kandidat Jonathan Attard għal kif dan huwa pastoriku u anke bżonjuż. Għal kif din il-liġi saret wara ħidma kollettiva u b'konsultazzjoni wiesa sabiex l-erba' ddiet mill-Parlament. Il-liġi fiha diversi aspetti, inkluż aspetti innovattivi ħafna anke meta toħodhom in konsiderazzjoni ma' leġiżlazzjonijiet li jeżistu f'pajjiżi oħrajn ħabba l-fatt li huwa mekkaniżmu li jista' jaħdem a favur iż-żewġ sessi b'tali mod li jekk ikollok sitwazzjoni fejn l-irġiel, aħna l-irġiel ikollna rappreżentanza ta' anqas minn 40% il-mekkaniżmu jkun applikat ukoll favur l-irġiel. Intant, f'kitba fuq il-paġna tagħha fuq Facebook, mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela qalet kif pajjiżna bagħat messaġġ ċar favur l-ugwarjanza u r-rappreżentanza ugwali fil-Parlament. Fissret din ir-riforma bħala waħda storika u li tibgħat sinjal qawwi li dan hu pajjiż li jrid jirnexxi bis-sem ta' kulħadd.